Ħarafija, mussew. Mela, ħan iċċekkja jekk Paul u Mary Rose mhux lesti, għaliex għandna kanzunetta speċjali illi ħejjew flimkien Mary Rose Mallija, illi incidentalment illum ukoll għandha l-birthday. U Paul George Majna jisimha din l-om, ħanalli fidejkom. Miljun għadla ma smewit, feċ tal-kewbit id-daw. Beda l-lejl nizlet wara l-olid, xemx ta' ġrajiet li l-ħbit, f'tali mod tifkirit. Fis-sijat ta' tlamijiet, fuq l-uċuħ tal-eżiż imħabbit, minn ġo sħabit is-slim. Fuq ħaddejn tul it-triq da' fiskin, joħolmu bih. U fil-ħemda l-mewġid jaħbtu bħal sibit, mal-irjieħ u tas-siffa l-fewġid inħossit għan irid, dom li daqet jitxaħdit, li rati Proset hemmhekk lil Mary Rose Mallija, xi ġmiel qastemmen li qed kanta live flimkien ma' Paul George Majna. Mary Rose titlaq x'alissa li għandna brava qed jikdbilha.